Missier ta' żagħżugħ li nstab mejjed f'Dingli Cliffs 5 snin ilu talab lill-qrati Ġermaniżi biex jordnaw lill-awtoritajiet Maltin jerġgħu jiftħu l-investigazzjonijiet dwar il-mewt misterjuża ta' ibnu u dwar kif il-ġisem ta' ibnu ġie rritornat id-dar b'ħafna organi nieqsa. Il-katavru ta' Mike Mansholt kien instab fil-qiegħ tal-irdumijiet fis-26 ta' Lulju 2016. L-inkjesta maġisterjali Maltija dwar l-inċident kienet ikkonkludiet li Mike ta' 17-il sena miet b'kawżi naturali u l-pulizija għalqet il-każ. Madankollu skont it-Times Missier iż-żagħżugħ qed jikkontesta dan kollu u huwa determinat li jifhem dak li verament wassal għal mewt ta' ibnu. Din il-ġimgħa l-familja ta' tbidu għal proċess biex tinkiseb ordni ta' investigazzjoni Ewropea fejn il-prosekuturi Ġermaniżi talbu lill-qrati ta' pajjiżhom biex jordnaw lill-qrati Maltin ikomplu jinvestigaw il-każ. Ibni Mike mit Malta fl-2016. Kawża bla spjegazzjoni. Iċ-ċirkostanzi eżatti li waslu għal mewt tiegħu għadhom mhumiex ċari u ħafna ċirkostanzi huma misterjużi ħafna. Jien ma naqtax qalbi qabel ma jkunu saru l-mistoqsijiet kollha, qal il-Missier lit-Times of Malta. Jekk il-qrati Ġermaniżi jilqgħu it-talba tal-IAO, Malta tkun obbligata li tobdi d-deċiżjoni ġudizzjarja minħabba l-prinċipji ta' rikonoxximent reċiproku fl-Unjoni Ewropea. Fil-5 snin li għaddew Missier iż-żagħżugħ kien Malta diversi drabi fit-tfittxija ta' tweġibiet. Bqajt ninvestiga l-ħin kollu u sa dan it-tant ġejt lura Malta biex nistaqsi lil kull xhud possibbli, kompla jgħid il-Missier. M'għadniex nemmen li Mike kien waħdu meta miet, qed isostni l-Missier li jemmen li tal-anqas kien hemm persuna oħra miegħu. M'hemm l-ebda mod ieħor kif tispjega ċ-ċirkostanzi. Għandi teorija dwar dak li ġara fl-irdum ta' Dingli fit-18 ta' Lulju 2016. Din it-teorija għandha tiġi ċċekkjata bl-ordni ta' investigazzjoni Ewropea kompla jgħid il-Missier mingħajr ma ta' aktar dettalji.